3, 2, 1. Jien nixtieq li n-nies ikunu jistgħu vera japprezzawni ta' dak li jien. Min jaf nisew jaf li mhux dejjem kelli relazzjoni tajba ħafna mal-mera. Aħna maħniex l-ADHD, maħniex il-persuna b'disabilità. ħafna nies meta jisimgħu il-kelma dyslexia jaħsbu l-persuna ma tafx taqra u tikteb. Wara dak il-persuna hemm uman għandu l-emozzjonijiet tiegħu, għandu l-ħolm tiegħu. Nieħu ġurnata b'ġurnata u napprezza kull ġurnata li tiġi għax kifet ma nafx ħajoffri għada. Qabel ma naqsitni l-vista, bitkelli 20 sena, konti li diabetic mindu kont tifla u l-qas kont ngħid daqskemm kienet iddejjaqni dil ħaġa li jiena diabetic kont inħossa teskludini, kont nara tebu. Beta kollox, meta kelli 8 snin, mort nagħmel testijiet u sabu li kelli profil ta' dyslexia. Mina ta' żgħira dejjem kont il-tifla tifel imqarqaġ fil-klassi. Jien bħala persuna trans li twilid bħala tfajla u issa nidentifika ruħi bħala persuna non-binary sib ċerta diffikultajiet meta niġi biex nagħmel id-diagnosis. Ħafna drabi nisa u tfajliet ma tantx jagħtu każ biex jagħmlu diagnosis għax l-ADHD narawha bħala marda, bħala diżabilità ta' is-subin imqarbin u li xi darba ħajikbru minnha. Meta ġejna biex ngħidu l-għaliema tal-iskola, sfortunatament ma kienitx tikkopera ma li qal il-psikoloġista. Kienet titfani eżempju fl-aħħar tal-klassi, fl-aħħar ro meta suppost konti ta' fuq quddiem biex nisallem aħjar. Dak li tagħmel f'ħajtek tagħmlu għal dawk il-mumenti biex ma jkollok xkiel. Ovvjament l-ħajja tiġri wkoll il kulħadd u jkun hemm mumenti fejn li nkun waħdi tbeżżani. U dejjem ngħid pjuttost kważi hija waħda mill-ikbar beżgħat tiegħi. Mbagħad meta naqsitni l-vista ta' 20 sena għax kelli twin pregnancy u il-hormones ovvjament għamlu festa fej jidħol id-diabete u mbagħad nibdiet tonqosni l-vista ftit sa mallum il-ġurnata għandi 20%. Bla ma trid ħabba daw l-affarijiet ukoll l-esperjenzi li tgħaddi minnhom, ovvjament ma tibqax temmen daqshekk fik innifsek u tibda tiddubita lilek innifsek, jiena ħanasal ħajrnexxieli. U xi ħaġa li rrid nagħmel jiena tru l-music tiegħi kienet proprju di li miss gaps fis-soċjetà li forsi ma tantx nitkellmu fuqhom. Meta jonqos sens minnhom, issir ħafna xarb fis-sensi l-oħra titgħallem tagħmel affarijiet b'mod differenti. Għax anke jien naf li tagħmel bottle għal min ma jarax, mhux ġest kemm titfal powder u tferra l-ilma, issib mod però. Meta nibted ġmielek kienet fuq din l-idea tal-istejjer tagħna. U punt milli xtaqt immiss fi ġmielek kien propju is-sens ta' li tħossok emarġinat, li tħossok waħdek. Li tħossok isek m'intix bħall-oħrajn, allura x'mintix bħall-oħrajn jagħmlek differenti, mhux neċessarjament mod tajjeb. Il-ġmiel ta' persuna naħseb huwa in-natural tal-persuna. Il-ġmiel għalija iħabbat lek hekk, jagħmlek qalbek tħabbat. Il-kelma ġmiel hija umbrella ta' affarijiet, ta' perċezzjonijiet li għandna aħna ta' xi ġifieri hu ġmiel. Il-ġmiel taraħ f'kull persuna. Kull persuna għandha s-sabiħ tagħha u għandha l-ikraħ tagħha. Mela meta Ġulja libset lill-ġiżrana, vera emozzjonajt ruħi. Jew, ġmielek qed tgħidli. Apprezzajt għax mhix tas-soltu peress li mhux tant nies jużaw il-brejl
Isa kienet sorpriża kbira lija, veru ġbitni. Xi drabi naħseb konnu ħadaq xej for granted. Immissa li għaddejt minn dawk l-ostakli kollha u għadni qed naffaċċjhom, u mbagħad nħares lura, nħares lejn l-ostakli li għaddejt minnhom, nara kemm f'maqtajtx qalbi bqajt għaddej u d-determinazzjoni li għandi komplejt miex il-qoddim. Nixtieq li n-nies ħarsu lejja bħala Claudia li hemm lilin mill-persona li nista' inġor miegħi fuq il-palk, iżda jaraw vera min jiena bħala persuna umana. U ġmielek kienet propju dik li forsi min iħossu li huwa moħbi jew minsi, hemm storja li ukoll għandu storja wkoll. Illum il-ġurnata għandi grazzja naħseb jiena li meta nsirna fil-xi ħadd iktar nagħti każ il-karattru, il-manjieri. Issa nemmen li l-kundizzjoni tiegħi u l-esperjenzi kollha għaddejt minnhom għenuni nkun il-persuna lejn illum li nkun iktar b'saħħti, nkun iktar reżiljenti. Ah.